Min ġurnata għall-oħra wasalna fi 33 jum f'din il-mixja ta' 49 ġurnata li għandha twassalna għall-festa ta' Pentekoste. Jekk qegħdin fi 33 jum ifisser li qegħdin fil-5 ġimgħa minn 7 ġimgħat li Alla għalilna biex noddu mill-għada tal-festa tal-ħobs ħażmu u l-50 jum tkun il-festa ta' Pentekoste, festa li Alla għalilna biex niċċelebraw minn ġenerazzjoni għall-oħra. U allura d-dastant għaddejjin f'daw id-49 ġurnata għaddejjin minn perjodu fejn nippreparaw irwieħna, nippreparaw qalbna għal dak li Alla joġbu jagħtina f'din il-ġurnata. Nafu li kien f'Pentekoste li Alla ta' il-liġi tiegħu lill-poplu ta' Iżrael u kien fl-istess Pentekoste fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli mbagħad li Alla stess bat l-Ispirtu Qaddis tiegħu fl-Apostli u fid-Dixxipoli sabiex setgħu jifhmu issa l-liġi tiegħu u setgħu jgħadduha lin-nazzjonijiet kollha tad-dinja xi ħaġa li fil-fatt naraw li Jaxua jordna lill-Apostli qabel tela lejn is-sema għalhom oqgħodu ġewwa Ġerusalemm u stennew il-weda f'kelma waħda. Naf li l-Apostli anke wara l-mewt ta' Jaxua kienu qegħdin iżommu din il-festa. U bil-raġun għaliex hija festa li rridu niċċelebraw minn ġenerazzjoni għall-oħra. Bħalma tafu kuljum qegħdin intellaw skrittura u nitkellmu niftħuha ftit messaġġ qasir sabiex flimkien nikbru u nimmaturaw fil-kelma tal-Alla għaliex dan huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu. Xogħol tal-Ispirtu Santu huwa li jmexxina fil-verità. Dan huwa dak li qalilna Jaxua stess qabel tela s-sema qalilna isma' ikun aħjar għalikom li jien ammur għax meta ammur jien jiġi hu l-Ispirtu Qaddis tal-Alla u jmexxina fil-verità. Għaldaqstant bħalma dejjem inħobb ngħid jiena ejja ħanrawx qed tgħid il-kelma tal-Alla u mhux biss x'qed tgħid imma nagħmluh. U mhux x'qed jgħid il-bniedem imma x'qed tgħid il-kelma tal-Alla. Fil-fatt l-iskrittura tal-lum ser noħodha mill-Vanġelu ta' Ġwanni l-Apostlu minn kapitlu 14 vers 3 rejaq ara. U meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Għal dawk li jafu it-tradizzjonijiet taż-żwieġ ludi jistgħu jifhmu hawnhekk Jaxua x'qiegħed jgħid. Fil-fatt fil-żwieġ ludi l-arus jiltaqa' mal-arusa imoranda id-dar jiddiskutu id-dota jiddiskutu il-ketuba, issa ngħidilkom x'il-ketuba, u mbagħad jitlaq l-arus jerġa' jmur lura għand missieru tagħmel xi sena ma taraħx l-arusa imma tistennih b'antiċipazzjoni kbira wara li lestila fejn se jmorru joqogħdu l-arus jerġa' jiġi bil-kelma tgħidilna bil-ħbieb tiegħu jifirħu warah jagħmlu festina x'sasal biex jiżżewweġ u jiġi biex jieħu l-arusa f'dik id-dar li jkun lestila. Nerġa' ngħid x'inhi il-ketuba hija l-kitba taż-żwieġ. Kitba ta' żwieġ kollha nafu x'inhi fil-fatt u fil-każ tagħna bħala kredenti dawk li verament jemmnu falla ta' Abraham, Isakk u ta' Ġakob dawk li verament irdu jsegwu lil Jaxua, il-ketuba hija t-Tora, il-liġi li Alla tagħna fejn qal nisma' għamlu hekk u tagħmlux hekk. Jekk intom ħatobdu daw il-kmandamenti, allura aħna nkunu qed nimxu ma' dik il-ketuba. Jekk ħaniksru dik il-ketuba, l-arusa għandu dritt jgħidilna isma' ħi, inti m'intix tajjeb biex tkun l-arusa tiegħi u m'intix għaldaqstant m'iniex ser niżżewweġ lilek. Li qed naraw allura f'dan il-perjodu meta Jaxua qed jgħid ħammur u nlessilkom fejn toqgħodu huwa żmien ta' preparazzjoni. U allura issa l-preparazzjoni tagħna mhix biss f'dal każ 49 ġurnata, dik hija preparazzjoni għall-festa ta' Pentekoste. Imma ħajjitna sħiħa, il-ħajja tagħna kollha hija żmien ta' preparazzjoni, żmien fejn nippreparaw għall-miġja għat-tieni miġja ta' Jaxua is-Sid u s-Salvatur tagħna waqt li mar biex jippreparanna fejn noqogħdu. U bħall-istess arusa li qed nitkellmu fuqha nistennuh b'antiċipazzjoni.
nippreparaw ruħna għal dik il-ħajja ħanidolek ta' żwieġ, dak li tkun qed tagħmel l-arusa matul dan il-perjodu meta l-arus qed imur ilha fejn toqgħod. L-arusa qed tipprepara lilha infusa għaż-żwieġ. Aħna bħala l-arusa ta' Jexua irridu noqogħdu attenti li għajnejna nżommhom biss fuq. Mhuwiex importanti kemm ħanagħmel flus, mhuwiex importanti kemm jiena ħansir famuż, mhuwiex importanti kemm ħanagħmel suċċessi għalija innifsi. Anzi, nafu illi anke Jexua stess wissina fuq dan. Għalina biex noqogħdu attenti li ma nagħmlux ċirkostanzi u sitwazzjonijiet fejn inkabru simna għalina għall-glorja tagħna. Irridu noqogħdu attenti li mhux qed ngħid li m'għandniex nagħmlu flus, m'għandniex infadlu, ma fiha xejn ħażin billi bniedem ikun stabbilit tajjeb fejn jidħlu l-finanzi, bniedem sinjur, ġara darba dawk il-flus jaqlaħħom bit-tajjeb u mhux bil-ħażen u l-qerq. Imma raw Jexua x'jgħidilna f'Mattew 6 vers 19. Tgezzux għalik hemm teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid u fejn il-ħallelin jinfdu u jisilqu. Iżda ġemma għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadid u fejn ma hemmx ħallelin jinfdu u jisilqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Għaldaqstant dak li qed jgħid Jexua hawnhekk huwa isma' ejja ħanippreparaw verament ruħna għat-tieni miġja tiegħu. Kif irridu nippreparaw ruħna? X'irridu nagħmlu biex nippreparaw ruħna? Sempliċi nistudjaw il-kelma tal-Alla u nimxu magħha. Mhux naqraw il-kelma u mbagħad naraw il-bniedem x'idea għandu tal-kelma li qed tgħid. Bħalma dejjem ngħid jekk Alla għalilna biex nagħmlu xi ħaġa għal dejjem, jekk Alla qed jgħidilna biex niftakru nagħmlu xi ħaġa ma ninsawix, allura dak jfisser li rridu niftakru u neqgħu nagħmluha u ma ninsawix. Nerġa' ngħid għall-kredenti, għal dawk li verament jemmnu, dan huwa żmien ta' tħejjija għall-eternità. Il-ħajja tagħna f'din għall-mixja xija fl-aħħar mill-aħħar mixja huwa żmien fejn nippreparaw ruħna. Ejja ħalli nużawhom bil-għaqal. Dan iż-żmien li għaddej minnu nużawh bil-għaqal, fil-fatt ngħidu dik il-ħajja qadima li konna ngħixu nidulha ċaw, baj, ninsewa, inħallu warajna dik il-ħajja u issa nibdew nimxu ħajja ġdida. Bħalma jgħidilna anke l-Apostlu Pawlu llum il-kredent huwa kreatura ġdida għaliex? Għax qabel kien jikser il-liġi tal-Alla, qabel kien jikser it-Tora u ma jinteressaħ minn xejn. Illum jekk inti verament kredent, jekk verament trid toġob il-Alla, timxi fit-traqatu. U traqatu hija t-Tora. Araw xejdilna fil-fatt Pawlu fl-ittra lir-Rumani kapitlu 12 vers 2. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' fehmitkom. Biex isaħħilkom tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla, x'inhu tajjeb li jogħġbu u x'inhu perfett. Il-mistoqsija toħroġ waħda, x'inhi r-rieda tal-Alla, x'jogħġbu lill-Alla, x'jiġifieri li nkunu perfetti? Ir-risposta ħbib tiegħi hija sempliċi. Timxi mat-Tora, timxi mal-istess liġi li Alla tak. Tagħmel dak li Alla qallek biex tagħmel u ma tagħmilx dak li Alla qallek biex ma tagħmilx. F'kelma waħda jekk nieħdu anke l-10 mandamenti biss, diġà qed naraw li inti għandek affarijiet fejn Alla qed jgħidlek tagħmilx u qed jgħidlek affarijiet biex tagħmel. Jekk inti timxi ma dawk l-10 mandamenti, tkun qed timxi fir-rieda tal-Alla, tkun qed toġbu, tkun qed timxi perfett. Tiżbalja taqa' mhux kulħadd, hawn xi ħadd ma jiżbaljax, hawn xi ħadd ma jaqax. Hawnhekk fejn jidħol Jexua għal dawk li jaqgħu meta jqumu jintmu minn ħtijiethom u jerġgħu jibdew mixin il-mixja, Alla les li jaħfrilhom. Imma aħna nafu li anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna għal dawk illi jibqgħu jagħmlu id-dnub, meta jafu li qed jagħmlu id-dnub, il-mewta ta' Jexua għalihom ma tfisser xejn, mela jekk ħadd tikser il-liġi.
U li mu wieħed mill-mandamenti, jekk ħataqba' tiksru meta taf li qed tagħmel ħażin, inti qed tilab mas-salvazzjoni tiegħek li hija xi ħaġa gravi ħażina. Irridu nimxu mat-Tora. Il-liġi tal-Alla permezz li nimxu magħha qed noġbu lill-Alla u qed inkunu perfetti. Xi ġifieri nerġa' ngħid inkunu perfetti? Morru waraw Alla xejn fuq Noè. Morru waraw Alla x'jgħid fuq Abraham. Kienu nies li fajnejn Alla kienu ġusti, għaliex kienu ġusti? Għaliex kienu jimxu mal-kelma tal-Alla. Imma Alla ma waqafx hawn. Jekk immorru fit-Testament il-ġdid dak li ħafna jsejħulu t-Testament il-ġdid naraw kif anke Marija u Ġuseppi kienu nies ġusti fajnejn Alla. U għalhekk Alla għażilhom biex ikunu dawk li kienu. Li nimxu mat-Torah huwa il-mod li bih nersqu viċin Alla. Għalhekk Alla tagħna din il-ketuba, għalhekk Alla tagħna din il-kitba ta' żwieġ, it-Torah hija l-kitba ta' żwieġ. Jekk inti trid tersaq qrib Alla, jekk inti trid verament kollha rusa ta' Jaxua, jekk inti verament trid xi darba tkun dik il-persuna li ħadd iżżewweġ lis-Situ s-Salvatur tiegħek. Trid timxi mat-Torah, trid timxi mal-liġi tal-Alla. B'hekk nikbru u nimmaturaw. Nikbru u nimmaturaw spiritwalment meta nimxu ma dak li Alla qed jgħidilna, nersqu viċin tiegħu, insiru nafuh aktar, napprezzawh aktar, nigglorifikawh aħna aktar u għax qed nigglorifikawh aktar, Alla jberikna u iktar ma jberikna aktar nigglorifikawh, aktar iberikna. L-iskopu li biex nikbru irridu naċċettaw u nagħmlu dak li Alla qiegħed jgħidilna. Ejja ħanalqu dan il-programm talba qasira mis-Sirtana. Alla tagħna, Sultan tagħna u Kreatur tal-Univers, mulej niġu quddiemek u nirringrazzjawk tal-kelma qdiesa tiegħek. Nirringrazzjawk tal-liġi tiegħek, mulej nirringrazzjawk tat-Torah tiegħek l-istess kelma li s-Salmista jsejħilha fanar għall-ġlejja u dawl fil-modija tiegħi. Mulej nitolbok sabiex id-dawwa li moħħi b'dan id-dawl Mister Qaddis sabiex inkun nista' nara l-istess liġi li inti ktibt fuq qalbna. Ħalli nkunu nistgħu nimxu fiha Mister Qaddis. Għallimna, mulej, ħalli ngħixu biss għalik waqt li għaddejjin minn dan iż-żmien ta' stennija, waqt li qed nistennew il-mixja ta' ibnek Jaxua s-Situ s-Salvatur tagħna. Għallimna mulej ħalli nżommu għajnejna fuqek biss u ma nħallu xejn minn din id-dinja jamina u jtellifna minn dak li inti għandek għalina. Mulej għenna nippreparaw għal din il-miġja permezz li nimxu fit-triqatek. Illa li xtraqatek biss twassal għas-salvazzjoni. Mulej, bħalma jgħidlek anke s-Salmista, għejni ħalli nimxi mal-kmandamenti tiegħek. Imbirkek Mister Qaddis, imbirek il-lissilmek għal-qatjiba tiegħek, għall-imħabba tiegħek, għall-ħniena tiegħek mulej. Ta' da kollu nirringrazzjak fi sem ibnek Jaxua s-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fil-programm li jmiss għada ħbib tiegħi fi sem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.